L-eks spettur tal-Pulizija u investigatur tal-FIU Jonathan Ferris jiftakar il-moment u l-post eżatt meta John Dalli għallu li Grant hija tal-Partit Laburista. Kont bil-qeda bidejja marbuta. Dalli talab ninkellmu fil-ġemp u għalli jekk trid tagħmel ftit storbju, Grant hija proprjetà tal-Partit Laburista. Meta saret l-inkjesta Grant, Jonathan Ferris kien għadda din l-istess informazzjoni. Dawn id-dettalji ħarġu hekk kif il-qorti komplet l-inkjesta pubblika b'Jonathan Ferris ikun l-uniku xut tal-ġurnata. Mistoqsija kien xem intħil mill-Pulizija fix-xogħol tiegħu. Ferris qal li kien irċieva email mis-Segretarju tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin ta' dak iż-żmien Carmelo Abela li talbu informazzjoni dwar l-investigazzjonijiet iżda hu ma rridx jgħaddijielu u qal li wara rċieva email mingħand l-Assistent Kummissarju Ian Abdillah jinsisti miegħu biex ma joħloqx inċidenti diplomatiċi. Ferris kien kwota artiklu mill-lat tal-Pulizija li taħi dritt biex ma jobdix ordnijiet illeġittimi. Jonathan Ferris saħaq li l-korp tal-Pulizija ma kienx jinsab fi stat tajjeb u li kien sejjer lura. Fix-xhieda tiegħu Jonathan Ferris qal li l-eks kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit kien spiċċa fl-inkwiet peress li ma kienx aġixxa fuq il-każ ta' John Dalli. Ferris fakkar li kien irċieva rapport dwar il-Bank Pilatus f'April tal-2017 meta kien diġà fl-FIU u fl-ewwel jiem ta' xogħol tiegħu Ferris ingħata rapport ieħor dwar Keith Kembri u Adrian Hillman fejn huwa kien mitlub li jiffirmah. Kontet li ħan iċċekkja l-Ingliż imma ma nistax ngħid li fl-ewwel jum tiegħi stajt naqbel mal-kontenut. Għal Ferris huwa sostna li ma natax raġuni għal ġi terminati x-xogħol tiegħu. Sallum Ferris għad jipprova jsib ir-raġuni għal tkeċċa minn xogħlu. Kemm il-darba saqsa jekk it-tkeċċija tiegħu kienx relatata ma' ħruġ ta' informazzjoni, iżda tweġiba kienet dejjem fin-negattiv. Fl-aħħar ġranet tiegħu fl-FIU kienu qed jaħdmu fuq l-istrutturi finanzjarji tal-eks Ministru Konrad Mizzi. Fil-qorti Jonathan Ferris insista li wara l-ħidma tal-FIU il-Pulizija kellha biżżejjed materjal biex tipproċedi kontra Konrad Mizzi. Dan kollu jfisser ukoll li l-FIU kellha mill-anqas 3 rapporti separati, wieħed fuq Konrad Mizzi, ieħor fuq Keith Kembri u Adrian Hillman u ieħor fuq il-Bank Pilatus.